Iżjed minn 30,000 ruħ mistennija jattendu għal wieħed mill-akbar avvenimenti fid-dinja tal-gaming, Sigma. Dan l-avveniment se jsir flex Marsa Shipbuilding fuq medda art ta' 45,000 metru kwadru. Għal din is-sena Transport Malta u l-Korp tal-Pulizija ħejjew pjan apposta maħsub biex jipprovdi arranġamenti ta' traffiku li mistenni jolqot iż-żona tal-Marsa u l-madwar. Ma TVM News l-uffiċjal ta' Transport Malta Juan Mizzi spjega fiex jikonsistu l-miżuri maqbula sabiex ikun ikkontrollat u mrażżan it-traffiku. Postijiet fejn ħajkun hemm fejn jifqu l-karozzi, eżempju Y-plates u kollha taxis, coaches, minibuses għandhom parking għalihom ukoll triq it-tromba. Ħajħottu n-nies hemmhekk jistgħu jistennew in-nies ukoll u min irid jista' jitlaq jerġa' jiġi. Spjega li apparti l-uffiċjali tal-Pulizija ser ikun hemm diversi uffiċjali ta' Transport Malta stazzjonat il-Marsa, fost oħrajn jinkludu uffiċjali fuq il-muturi li ser ikunu qed jiddiriġu traffiku. L-Għaldomoro kemm jista' jkun miftuħa, peress li għandek il-vetturi tal-wajs ħajħtulek fil-parking ta' qudiem il-wan, iħottu n-nies hemmhekk u jaqsmu n-nies minn fuq il-bridge. Allura l-flow ta' traffic ħajibqa' miexi mhux se jostakola daqshekk. Minkejja dawn l-arranġamenti Transport Malta hija tal-parir li fejn huwa possibbli in-nies jużaw rotot alternattivi. L-avveniment Sigma ser ikun mifrux fuq 4 ijiem, mit-tnejn sal-ħamis.